B'investiment ta' 130,000 euro f'fondi Ewropej se tiġi restawrata l-Kappella tal-Madonna tal-Ħlas fiż-żona ta' Ħalbiżbud fiż-Żejtun. Din il-kappella li nbniet fl-1682 fuq stil vernakulari fil-passat kienet tintuża bħala post fejn jindifnu trabi. F'konferenza tal-aħbarijiet is-Sibt filgħodu ntqal kif din il-kappella ma setgħetx tiftaħ il-bibien tagħha aktar għal qudies minħabba l-istat perikolus li tinsab fija. L-Arċipriet taż-Żejtun Dun Nikol Paċ għal kif dawn il-fonti kienu qishom barka minn Alla għax issa permezz tagħhom din il-kappella unika fil-qalba tar-raħal se terġa' tingħata l-karatteristiċi tagħha u anke tintuża għal skopijiet reliġjużi. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzoppardi għal kif għaddejjin numru ta' proġetti oħra ta' restawr ta' kappelli. Dan il-proġett ta' restawr huwa parti minn kull għana ta' proġetti li qegħdin isiru b'kollaborazzjoni bejn is-Segretarjat tal-Fondi Ewropej flimkien mal-Fondazzjoni responsabbli mill-Wirt Ekklesjastiku li flimkien qegħdin naħdmu biex diversi artefatti kif ukoll anka binjiet ekklesjastiċi jiġu restawrati ħalli jitgawdew minna u minn ta' warajna. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm ukoll is-Sindku taż-Żejtun u l-Kunsilliera u rappreżentant tal-Kurja Maltija Michael Paċ Ross.